ħafna.
وصل انظر وصل انظر وصل
Sorry, ħarija, please.
il-pjazza tagħna tiltaqa' ma' dik grazzjuża u smewrija ta' San Ġorġ. Il-patrun Aziz ta' Kizirina. Ħaj posti il-lejla l-Kbira sena oħra ħarġet. Il-dur mat-toroq ta' Beltna. Ix-xerred barka u grazzi mis-sema. Iva San Ġorġ, din il-ġublew ta' dan is-sena tibsejja mill-Papa Franġisku biex għal-qalb tant konflitti illi bihom mifnija d-dinja, aħna li nsari niftakru li jittama ibis fil-mulej li jista kollox. Inti kolli tfakkarna li għallu it-tama tagħna li ma jqarrax. Fejn inpoġġejt it-tama kollha tiegħek u huwa għamel minnek isem li jibqa' dejjem fil-glorja u fil-ġieħ. Kompli jintalek il-glorja u l-ġieħ ta' ġelsna, it-tama ta' wlidek li jħobbuk, l-anġlu difensur ta' gżiritna, iġib il-paċi fuq qalbna, din is-sija mudlama tal-istorja. Eżiż li ninsabu għan preżenti li talbukom issa tinaqdu miegħi din it-talba nirħana, nistu minn qalbna il-ġenna għall-interċessjoni ta' San Ġorġ. Infaħruku Alla għal-kobor tas-seta tiegħek u nisikfajr għall-imħabba u l-bdina tiegħek. Nitolbuk iferraħna bir-rebħa il-mqaddes Martri Ġorġi, jennina wkoll bil-għajnuna f'waqta tiegħu u sabbaħna bil-glorja tiegħu. Li San Ġorġ intamiltu difensur tal-fidi tagħna, għamilt li miegħu fuq l-eżempju tiegħu nifqgħu sħab fil-fidi u fl-imħabba tiegħek. Li San Ġorġ intajtulna bħala protettur tal-gżira tagħna, għati bidejn kif dejjem għamilt, għattal li għamlek għalina fil-tiġijiet spiritwali u materjali tagħna, imma speċjalment ta' dawk fostna li aktar jeftiġu il-ħarsa ħalina tiegħek. Li San Ġorġ inqettulna bħala protettur tal-belt tagħna, għall-imħabba tagħna lejk, saħħa mill-familji tagħna u għamel minnu tarka kontra l-ħadim li qed jeddet il-lumina, il-żgħażagħ u l-misewġijiet tagħna. Ċiċċabantani li tolbuk mulej, isma' s-salb li San Ġorġ għamillek għalina, watina sem fis-seb tiegħu ma' ibnej Ġesu Kristu Sidna, mal-Verġini Mbirka fil-qaddisin tas-sema hekk ikun. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. U issa ejjew inkomplu nifirħu b'Ġorġi Bosna waqt li ngħidu għalenija li l-Kbir Martri ta' Kristu kurna ta' tifira jew niġu flimkien. Ejjew naħdu warda b'rofla u ġilju, inxerjuhom qudiemhom bħal ġnien. Ġorġi tagħna min qatt bħalek, stella tiddi kollha fija, Luka saħret bil-ġmien tagħha, dawret seħħet l-arta fija. Viva Ġorġi!
tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li aħna nqimu l-misteru tal-ġisem bid-dem tiegħek, inħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbierek Alla, imbierek li sem għad-destiju, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek li sem ta' Ġesu, imbierek għal-qalb mazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-altar, imbierek l-Ispiritu Santu Baraklitu, imbierek l-Kbira u Malla Marija Santissima, imbierek l-Pjazza u Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbierek it-Tlugħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġini u Om, imbierek San Ġusepp Parus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Eżis, ċabċipa kbira, mod speċjali